Ta' kull sena s-salib tal-olja fis-Siġġiewi jiġbed liħ eluf kbar ta' nies dan hekk kif jinxtel bad kbir ta' fjakli. Din l-attività li llum hija waħda mill-attivitajiet prinċipali għal ġimgħa kbira fis-Siġġiewi ta' fil-bidu tagħha propju fl-1993 meta grupp ta' persuni mis-Siġġiewi bdew din l-attività u organizzawha għall-ewwel darba. Il-membri tal-Gazin Banda San Nikola din is-sena diġà bdew bil-preparamenti tagħhom sabiex jerġgħu tellgħu din l-attività għal darb'oħra. F'Alqaf ta' Gandja, il-membri tal-Gazin Banda San Nikola sa minn ġimgħat qabel bdew bil-proċess sabiex iħejju mal-2500 fjakkola għall-edizzjoni tal-mixjela tas-salib tal-olja ta' din is-sena. Din l-attività ilha tittella snin mill-membri ta' dan il-Gazin fis-Siġġiewi b'għajnuna loġistika tal-Kunsill Lokali. Adrian Farrugia, membru tal-Gazin li ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jgħin fl-organizzazzjoni tal-mixjela, spjega kif il-preparamenti jibdew mis-sena ta' qabel fejn ftit jibdew jinġabru f'dalijiet tax-xemma mingħand in-nies u l-knejjes. Ix-xemma tinħall u tiġi mferraġa l-bottijiet sabiex issir il-fjakkola. Tibda billi tagħmel l-ftila, il-ħadida fejn iżżomm il-ftila, dak kollox isir minn naħa tagħna, jinġabru l-bottijiet, ġili ikonna bżonn nixtru xi bottijiet ukoll. U mbagħad niġu hawnhekk, nibdew nħallu x-xema fuq in-nar, nimlew il-bottijiet. Il-President tal-Gazin Banda San Nikola, Hendrik Nicolas Magro, qal li għalkemm fis-Siġġiewi ma ssirx il-purċissjoni tradizzjonali tal-ġimgħa l-kbira, xorta waħda l-attività tpoġġi l-irraħal fil-kalendarju tal-attivitajiet li jsiru f'pajjiżna fil-ġimgħa mqazza. Saħaq li l-attività hija waħda fejn verament tħabbat il-qalb ta' kull persuna mis-Siġġiewi, hekk kif jingħaqdu bosta qdiet biex dakinhar issir attività holistika li mill-pjazza twassal sas-salib tal-olja. Fil-fatt l-għaqda tal-Armar 6 ta' Diċembru wkoll tixel il-pjazza b'għadd ta' fjakkoli fil-lejla ta' 5 ix-xirka. Hendrik Nicolas Magro spjega kif dakinhar l-attività se tingħata bixra iżjed reliġjuża permezz ta' pellegrinaġġ u dram tat-tisliba tradizzjonali. Dan fil-waqt li l-fjakli se jintużaw ukoll sabiex jinħoloq diżinn f'waħda mill-leliqi tal-olja. Din sena ħajkunu qed jintużaw madwar 2500 fjakkola fejn ħajerġa' jsir anke diżinn ieħor xi ħaġa ftit differenti minn dak li kien sar qabel imma simili fl-istess ħin fil-kobor tiegħu. Dakinhar bosta qdiet oħra fir-raħal tas-Siġġiewi wkoll iżommu l-appuntament tagħhom mal-eluf ta' persuni li jżuru r-raħal b'numru ta' wirjiet tal-ġimgħa l-kbira fiċ-ċentru tar-raħal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.